B'investiment ta' madwar 300,000 euro iffinanzjati minn fondi Ewropej ġew inawgurati x-xogħlijiet ta' rinnovazzjoni li saru fil-Mużew tal-Katedral fiċ-Ċittadella. Ix-xogħlijiet kienu jikkonsistu f'rinnovazzjoni sħiħa tal-binja tal-mużew, titjib fl-aċċessibilità u tibdiliet interni bħal installazzjoni ta' lift aċċessibbli mis-sulari kollha tal-mużew. Saru wkoll xogħlijiet mekkaniċi u elettriċi, plumbing u sistema ta' ventilazzjoni. Ġie installat ukoll tagħmir audiovisiv biex tissaħħaħ l-esperjenza tat-turiżmu kulturali u reliġjuż. Nowel Formosa ħasib dan il-proġett u tkellem dwar l-importanza dan l-investiment biex il-mużew iservi ta' attrazzjoni oħra fiċ-Ċittadella. Dan huwa proġett ieħor tal-Assoċjazzjoni Kura li permessija qegħdin naraw illi Għawdex qed ikompli jieħu r-ruħ speċjalment f'dak il-patrimonju li ġie mħalli lilna minn ta' qabilna. Huwa spjega f'dan il-mużew huwa importanti għall-istorja rikka li toffri l-Gżira Tletolijiet. Dan il-mużew jikkonsisti fi tliet taqsimiet li huma importanti ħafna mhux biss għall-istorja tal-Katedrali ma nistgħu ngħidu wkoll għall-istorja tad-Djoċesi ta' Għawdex. F'dan il-mużew fiċ-Ċittadella hemm parti ddedikata għal fidet, f'parti oħra hemm informazzjoni dwar l-isfijiet u l-papiet li kellhom sehem fl-istorja tad-Djoċesi ta' Għawdex u fil-parti l-oħra hemm diversi pitturi. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li l-investiment fil-patrimonju lokali huwa l-aħjar mezz biex nassiguraw li l-preġi ta' pajjiżna ikunu preservati. Minħat tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej, Chris Bonnet, innota kif dan il-proġett huwa wieħed minn kull xogħlijiet li saru b'investiment ta' iżjed minn 2 miljun euro ta' fondi Ewropej fil-Gżira Ewċija.